Sallum il-ġurnata l-liġi dwar lat tas-sigurtà soċjali ma jirriflettix il-bidliet soċjali li għadda minnhom pajjiżna. Il-liġi li saret aktar minn 60 sena ilu hija ddominata mill-kunċett patriarkali, jiġifieri l-aspett li r-raġel huwa l-kap tal-familja. Dan mistenni jinbidel kif fil-Parlament diġà sar l-ewwel qari tal-aġġornament ta' din il-liġi. Il-ħsieb hu li jkunu eliminati elementi diskriminatorji. Qed ikun propost tibdil fit-termini bħal raġel miżżewweġ tinbidel f'persuna miżżewġa, jew termini bħal koppja mara u raġel issir koppja. Aktar dwar il-bidliet f'din il-liġi spjega l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Nelliminaw mill-liġi tas-sigurtà soċjali il-fatt li r-raġel huwa kap ta' familja jew inkella il-mara hija isa siddu tar-raġel u ħanġibu l-irġiel u n-nisa fuq l-istess binarju u wkoll liġi li ħadd tirrispetta l-diversi żviluppi li kien hemm ġewwa pajjiżna, speċjalment bis-civil union u diversi forom oħra ta' familji illum irdu nirrikonoxxuhom. Il-Ministru Farrugia spjega kif il-liġi mhux biss se tara tibdil fit-termini iżda anke tibdil fis-sistema tas-sigurtà soċjali. Dan għax għad għandek sitwazzjonijiet fejn il-mara tkun intitolata iżjed benefiċċji mir-raġel jew viċi versa. Għaldaqstant il-bidla fil-liġi se twassal biex telimina diskriminazzjoni bejn is-sessi u bejn il-koppji. Il-raġel u l-mara jew inkella jkunu koppja tal-istess sess għandhom jiddeċidu bejniethom min ikun il-kap tal-familja. U hemmhekk naraw bidla sostanzjali minn dak illi dejjem kien aċċettat illi għandu jkun ir-raġel il-kap tal-familja. U hekk naraw sirkostanzi fejn għandek nisa jaħdmu u l-irġiel ma jaħdmux, fejn għandek l-irġiel jaħdmu u n-nisa ma jaħdmux, fejn għandek koppji tal-istess sess illi wieħed jew waħda taħdem u wieħed jew waħda ieħor ma taħdimx, fejn it-tnejn li huma jaħdmu u fejn hemm id-drittijiet.